Prim-Ministru għamela ċara li it-triq il-qoddim għal-xellum fl-Europa u għamix bis li anka u koll nużaw metodi illi konna nużaw fl-antik ċertu argumenti li konna nużaw għalix ovvjament il-xellum kien jitlef il-relevanza tiegħu. Taminjajt li aħna ħanitek wieħed mill-pajjiżi li huma gvernati mill-ftit pajjiżi li huma gvernati mix-xedduk fl-Unjoni Ewropea tal-lum u li se jiri tajjeb ekonomikament. Barra minn hekk ta' min wieħed ifakkar ukoll illi Malta hija prattikament tal-lum l-unika pajjiż li huwa sejjer tajjeb forsi apparti Franza fil-Mediterran fil-Mediterran, fil-reġjun Mediterran. Anke s-siġijiet Maltin għal soċjalisti fl-Unjoni Ewropea huma importanti u għalek, hija għalek ukoll raġuni oħra illi Malta tajjeb jekk morru nġibu maġġoranza kbira ta' siġijiet, ġifieri wieħed jispera illi jirnexxi nantella wkoll ir-raba siġġu. Jien ħaġa waħda ngħid, l-emin fl-Ewropa, l-emin nitkellmu fuq il-Partit Popolari Ewropej illi jifforma parti minnhom il-Partit Nazzjonalista Malti. L-emin fl-Ewropa għal żmien twil irrappreżenta wkoll sfortunatament diffikultajiet għal diversi pajjiżi biss insemmi lill-Greċja. Biex immorru ftit lura illi spiċċat b'miżuri kbar ta' austerità kontrija u kulħadd jiftakar ix-xeni tal-Greċja kif din spiċċata l-kuffija quddiem l-Unjoni Ewropea. Barra minn hekk nistgħu nsemmu eżempju ieħor interessanti huwa dak tal-Italja illum illi ma tridx tikkollabora fejn tidħol l-immigrazzjoni fil-Mediterran. Kellna wkoll l-istorja ftit kumplessa tal-Spanja. Jiġifieri jiena għalija l-fatt li qed jikbru l-pajjiżi l-ewwel nett tal-lemin estrem li anke fejn tidħol l-Awstrija pereżempju, il-lemin estrem ovvjament mar tajjeb ħafna bħala elezzjonijiet elettoralment, però jiena ma nemmenx li dan huwa sinjal tajjeb la għall-Unjoni Ewropea u lanqas għall-Ewropa. Għaliex ħafna drabi il-lemin, l-ewwel nett il-lemin estrem huwa estrem fil-passat ovvjament wassal ħafna violenza, fil-fatt wassal għall-gwerra wkoll. Però apparti dik, il-lemin innifsu kemm il-darba wassal għal diffikultajiet ekonomiċi fil-pajjiżi rispettivi. Hija ħasra llum fl-Unjoni Ewropea il-Partit Soċjalist mhumiex ser indaqsek tajjeb, jiena nemmen bisħieħ li l-mudell Malti għandu jkun dak li jista' jitfa' dawl fuq kif għandna niksbu Unjoni Ewropea iktar soċjalista fil-futur u meta ngħidu iktar soċjalista jfisser ukoll Unjoni Ewropea li tara l-interessi ta' kull ċittadin u kif il-gvern jista' jgħinna fl-iktar affarijiet bażiċi tal-ħajja tagħna. Ir-ruħ soċjali li aħna kemm il-darba nsemmu, id-dinja terminoloġija antika, iżda li qatt ma tilfet ir-relevanza. U nemmen li aħna anke bħala pajjiż. Wieħed mill-affarijiet, waħda mill-affarijiet li jiena proponejt ġara darba nitla fil-Parlament Ewropew, hija li nagħmlu lil Malta il-mudell tal-Unjoni Ewropea bħala pajjiż li m'għandux nies jorqdu barra. Jiena naħseb li sal-lum nistgħu ngħidu hekk, nistgħu ngħidu li m'għandniex nies jorqdu barra. Issa forsi jista' jkun hemm min jgħid li forsi m'iniex qed ngħid sew, però l-verità hija li Malta għandu jkollna l-ambizzjoni li mhux talli nibqgħu pajjiż li m'għandux nies jorqdu barra, talli bil-mudell tagħna, bl-eżempju tagħna, inġibu l-Unjoni Ewropea bħala pajjiż li m'għandux nies bħala skużawni blokk ekonomiku li m'għandux nies jorqdu barra. Jiena ferm nixtieq dan fis-sens li Malta verament għandha x'toffri lill-Unjoni Ewropea. Fil-fatt aħna nistgħu nagħmlu lilhom fir-ruħ soċjali u mhux huma lilna.
jalla aħna nkunu biżejjed influenti u jiena m'għandi l-ebda dubju illi apparti l-membri parlamentari Ewropej li jistgħu jiġu eletti il-mexxejtana Joseph Muscat huwa iva, huwa mexxej prominenti ħafna fl-Unjoni Ewropea. Illum il-ġurnata mhux eżattament jista' pajjiż li jgħod f'ċertu fora bħalma huwa il-Kunsill Ewropew. Iżda is-suċċess ekonomiku u fil-fatt illum il-ġurnata qegħdin niksbu koll alleati ġodda bħalma huma il-Ġermanja u Franza li sa ċertu punt qed jaħsbu bħalna ferm iktar milli qed taħseb pereżempju l-Italja bil-mod kif tista' ssolvi ċertu problemi fosthom dik l-semmi tal-immigrazzjoni. Ekku, diskussjoni ma tiqaf qatt fuq dan l-aspett, nixlaqx iktar fil-ħamidok id-dimensjoni lokali,